Jelen il-Bonic ċija membru eccellenti tat-tim tajjeb ħafna tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Naħseb li dak li jiddistingwi lil Xherin huwa l-fatt li hija determinata dak kollu li tagħmel, ma tibżax tesprimi l-idejat tagħha u kapaċi taħdem rib in-nies, kapaċi tfiem lin-nies, kapaċi tisma' mingħand in-nies. U dak jagħmel ingredienti, dak huma ingredienti importanti ħafna għal min għandu l-aspirazzjoni illi jkun jirrappreżenta lil-poplu tagħna fi istituzzjoni tant importanti bħal-Parlament Ewropew.